Reno Kalleja, Jane Marshall u Norman Hamilton. Tliet personalitajiet Maltin li żgur kulħadd jafhom. Persuni li ġejjin minn oqsma differenti u li ħallew il-marka unika tagħhom f'pajjiżna. Għal dan l-Istat Malti onorahom blola onuri fl-investitura ta' jum ir-Repubblika. L-ex-ministru laburista Reno Kalleja dekorat bl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu żgur se jibqa' magħruf għal ħidmietu fit-tisħiħ ta' relazzjonijiet b'hemm Malta u ċ-Ċina, ħidma li għadu jwettaqa sal-ġurnata tal-lum. Ma News huwa rrakkonta kif inbidlet Malta tul iż-żminijiet u kif iċ-Ċina kellha parti minn dan. Nistoqsija li saqsieli il-Prim Ministru Ċiniż. Għal li għandux tropp iċ-Ċina daqshekk, kemm ta' xogħol bil-pajjiż jiżjed, għax di hemm għenuna daw. Jiena mort iċ-Ċina 56 darba. U kull darba li mmur jistbawli, għaliex, għax jafu li aħna ġenwini. Illi inti tiġu rikonoxxut għax-xogħol li tagħmel għall-pajjiż huwa messaġġ li żgħażagħ biex jaħdmu għall-pajjiżhom. Jane Marshall, which sinonimu mat-teatru Malti, tgħid kif il-karriera tagħha bħala attriċi bdiet minn età żgħira filwaqt li spjegat kif il-pandemija ħallet effett fuqha. Jane inatat il-midalja l-qadi tar-Repubblika. Kont għadni l-iskola sekondarja. Meta għajt ma' Albert Marshall l-ewwel darba u minn hemmhekk il-karriera tiegħi ġifieri ħadet spinta u ma ħarġtx lura. L-amor propju għat-teatru, għat-televizjoni li jiena dejjem kont ngħid jiena ma ngħix mingħajr teatru. Waqt il-pandemija marrit li dik il-ħajra u dik hija biża kbira meta jiġrilek xi ħaġa hekk. Determinata li issa reġgħet bdiet tagħmel dak li tħobb, Jane qaltilna li hi żewġ Albert Marshall huma l-ewwel koppja Maltija li jitnejn li huma ġew dekorati b'dan l-unur. One News iltaqa' mbagħad ma' Norman Hamilton li tul ħajtu ħadem u għadu jaħdem fix-xandir, id-diplomazija u anke fis-settur tal-ivvjaġġar. Bil-midalja ta' membru onorarju ġa sabet posta f'daru, Hamilton qasamana l-mumenti li fih ix-xandira mel pass il quddiem u li hu kellu parti importanti f'dan kollu. Milestones fil-karriera tiegħi nista' ngħid li kienu li kontin li ftaħt il-wara nofsinhar fit-televiżjoni f'Malta x'qabel kien hemm is-sitta sa nofs il-lejbis. Żminijiet musbieħ elettorali deċidu li ma kienx hemm bżonni aktar fix-xandir u hemmhekk issieħibt mal-Super One fl-1992 fejn qattajt nista' ngħid 22 sena tal-karriera tiegħi, sija radio u sija televiżjoni.